Tnediet it-19 edizzjoni tal-Parlament taż-Żgħażagħ li organizzat mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Fl-edizzjoni ta' din is-sena li se ssir b'mod virtwali se jkunu diskussa 5 suġġetti fosthom l-ispazji pubbliċi, ir-riforma parlamentari u relazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja. Il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Liam Maksisa qal kif din hija opportunità żgħażagħ bejn 13 u l-35 sena sabiex isemmu liħinhom u li twassal id-diskussjoni fil-Parlament. Filwaqt li żagħżugħa Martina Grech li ġiet maħtura bħala direttur għad-diskors politiku ħeġġet liż-żgħażagħ sabiex japplikaw. Jiena nħeġġeġ lil kulħadd biex jagħti l-kontribut tiegħu jieħu sehem japplika fuq il-website tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ biex ikun parti minn din id-diskussjoni. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ Clifton Grima qal kif din hija opportunità fejn iż-żgħażagħ jiddiskutu temi differenti li jolqtu anke lilhom. Huwa kruċjali li żgħażagħ intuhom l-għodda ntuhom possibilità li jagħmlu differenza fis-soċjetà tagħna. U allura ta' min ifaħħal l-inizjattiva tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ illi għad 19 darba konsekuttiva ħajkun qed proprju jorganizza il-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ. L-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia qal kif minkejja l-pandemija din l-attività se ssir xorta waħda u bekk l-imxija mhux se twaqqaf liż-żgħażagħ milli jiddibattu. Ovvjament is-sena minħabba l-pandemija kanna nosservaw ukoll ir-regolamenti tas-saħħa, social distancing, u ovvjament il-plenarja tsir b'mod virtwali, però il-punt importanti hija li dan ma fix xejn minn ħedma tal-Parlament taż-Żgħażagħ, tal-Kunsill taż-Żgħażagħ.